Kem toġobni dar tijek uħalla Bahar pena hawn qalbi tistri ja ħarsija d-delb tijek min omor qalbi il-fruħa ta' diħin jablaġi Hawnint li rajtajjeb tirani F'maratonja bissewa għaddis Hawn taqawini dak li kal tas-sema li waħadni ma jibnek lażim. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, illum il-11 ta' frar il-Knisja fid-dinja tagħmel it-tifkira tal-Verġni imqazza Marija tal-Ord. Kien fl-1858 li l-Verġni bla teba Marija deret lil Santa Bernadette Soubirous fil-grotta ta' Massabielle ħdejn Lourdes fi Franza. Permezz ta' din it-tfajla umli, Marija tistieden lil midinbejn għall-indiema u tqanqal fil-Knisja ħeġġa kbira għat-talb u għall-imħabba l-aktar bil-qadi tal-murda u l-fqar hekk ġrajja tassew komoventi din tal-Ord ma kienux għaddew snejn fl-1852 il-Papa Piju IX, Beatu Piju IX, kien iddikjara id-domma tal-fidi ta' tnissejr bla teba tal-Verġni mqazza Marija. Ovvjament it-tfajla Bernadette Soubirous tfajla kważi letterata ma kellix mod li tkun taf id-dettalji ta' din id-domma. Infatti meta marret qalet lill-kappillan bid-dera tagħha, il-kappillan m'emminix għall-bidu, ovvjament. U qalilha staqsija min hi il-mara, staqsija min hi. U din staqsita lill-Madonna u il-Madonna qaltilha jiena l-Immakulata Kunċezzjoni, qaltilha bil-Franċiż. U marret lura tirrepetija biex ma tinsijiex. U qaltu l-kappillan x'qaltilha l-Madonna u x'hekk jiena l-Immakulata Kunċezzjoni. U l-kappillan ovvjament ma setax imbagħad ma jemminx li din it-tfajla umli, din it-tfajla qaddisa ta' bilħaq kienet rat lill-Madonna. U llum Lourdes kif taf huwa l-aqwa jekk mhux wieħed mill-aqwa jekk mhux l-aqwa post ta' pellegrinaġġi fid-dinja. Nitolbu lill-Omna Marija minn dan is-santwarju għażiż tagħha hawnhekk ukoll biex tixbdilna qalbna lejja. Sejħitilna hawnhekk ejja dik is-sejħa. U għadha ssejjaħ lil kulħadd, anke dawk li żjed imbeda. Tgħidilna ejja biex tlaqqana ma' Ġesu, għax taf li f'Ġesu biss il-qalb tagħna ssib is-serħan tagħha. F'Ġesu biss insibu l-paċi. F'Ġesu biss insibu s-sens veru tal-ħajja. Ejjew għalhekk nitħejjew għal dil-quddies hekk illum nitolbu mod speċjali għal tant morda u nies għaddejjin minn problemi li jżuru s-santwarji fid-dinja kollha anke hawnhekk ta' Pinu biex isibu l-faraġġ. Isibu l-faraġġ tagħhom f'Omna Marija u jekk inrida tal-Alla jaqlu l-grazzja li huma jitolbu. Fiskiet nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna, u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejri nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-irwieħ ta' ħutna
Spiru u ċensina żammit. Nitolbu. U Alla ħanin iqaf magħna b'nedmin dgħajfa biex aħna nagħmlu t-tifkira tal-Verġni bla tebgħu Malla Marija bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefgħu minn ħżunitna u ngħixu ħajja qaddisa b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarimeru l-ewwel ktieb tas-Slatin. Ġara li darba minnhom Ġeroboam ħareġ minn Ġerusalem u fit-triq iltaqa' miegħu Aħija, il-profeta minn Silo. Dan kellu fuqu mantar ġdid u kienu weħidhom fir-raba'. Imbagħad Aħija qabad il-mantar ġdid li kellu fuqu u ċartu fit-12 biċċa. U qal lil Ġeroboam, ħu 10 biċċiet, għax dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael, arani, se naħtaf is-saltna minn idejn Salamun u lilek natik 10 mit-tribujiet. Inħallilu tribu wieħed minħabba David, il-qaddej tiegħu, u minħabba Ġerusalem, il-belt li għażilt minn fost it-tribujiet kollha ta' Iżrael. U hekk Iżrael inqata' minn dar David u baqgħu mifruda minnha sal-lum. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali wieġbu jiena l-mulej Alla tiegħek, ngħidu. Jiena l-mulej Alla tiegħek. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofskom. Tinxteħiġ quddiem Alla barrani. Jiena l-mulej Alla tiegħek li tellajtek mill-art tal-Eġittu inwieġbu. Jiena l-mulej Alla tiegħek. Iżda l-poplu tiegħi ma semax minni. Iżrael ma rridx jaf bija. Għalhekk tlaqthom għall-lebusija ta' qalbhom biex jimxew skont il-femit tagħhom imwieġbu. Jiena l-mulej Alla tiegħek. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fi triqati, minnu fih inniżżel l-edewwa tagħhom id iddawwar fuq dawk li huma kontrihom. Ngħidu, jiena l-mulej Alla tiegħek. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Ifħilna qalbna, mulej, biex nifmu l-kelma ta' ibnek. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu raġa' telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tir, għadda minn Sidon lejn il-baħar tal-Galilija fl-inħawi tad-Dekapoli. U ġabulu wieħed trux u mbikkem u talbuh qiegħdlu idu fuqu. Ġesu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies, daħħal subajh f'widnejh u messlu l-sienu bir-rieq tiegħu. Imbagħad refa' għajnejh lejn is-sema, tniet tnejjida u qallu iffata, jiġifieri infetaħ. U minnu fih widnejh infetħulu, l-irbejt tal-sienu nħallu u qabad jitkellem sewwa. Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd, iżda aktar ma wissihom aktar bdew ixandruh. U mimlijin bil-għaġeb bdew jgħidu
kollox għamil tajjeb, jagħti smieħ lit-torox u l-kliem lill-imbikmin. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Noqogħdu ftit bil-qiegħda kjużobkom naqsam magħkom ħsieb qasir. Eżis ħuti naħseb li mhux l-ewwel darba li niġu l-Knisja u nisimgħu il-kelma tal-Alla u forsi jinsibuha diffiċli biex nifhmu dak li smajna. Pereżempju l-ewwel qari tal-lum, mhux hekk. Ġeroboam, dan kien fi żmien ta' tfal ta' Salamon. Però l-ewwel qari tal-lum kieku nifhmuh jien naftit nifhmu f'kuntest iktar wiesa' t-Testament il-Qadim ħanejtek għax huwa punt kruċjali ħafna. Mela il-koll nafu hekk. Il-Bibja l-ewwel 11 il-kapitlu tagħha nsejħulhom il-preistorja. Għandna ir-rakkonti tal-ħolqien, tal-ewwel tnub, Adam u Eva, eċetera. Noè u l-arka, id-dilluvju u mbagħad it-torri ta' Babel. Ma' Abraham kapitlu 12 tibda l-istorja ta' poplu, il-poplu ta' Iżrael. Abraham ibnu Iżak, imbagħad Ġakob, imbagħad it-tfal u xek ta' Ġakob ibijew lil ħuhom Ġuzeppi li jispiċċa l-Eġittu, u mbagħad insomma jispiċċaw kollha l-Eġittu bħala familja jibdew jikbru, jgħaddi ħafna żmien u l-Eġizzjani jibdew jaħqruhom. U Alla jibgħat il-Mose biex jaħlishom. Hekk jiġri u jagħmlu din il-mixja u waqfa fid-deżert ħanejdu hekk. Sakemm sabu posthom imbagħad permezz ta' Ġoswe fl-art imqazza għall-bidu ma kinux saltna, kienu tribujiet, 12 il-tribu, mhux hekk. Li jgħixu viċin xulxejn, meta kien jinqala x'inkwiet Alla kien jibgħat xi mħallef, jiġifieri xi mexxej li jaqgħadhom flimkien kontra l-għadu, u x'hekk infatti għandna l-kotba tal-imħalfejn, kien imbagħad madwar 1000 sena qabel Kristu li talbu li jkollhom sultan. Walla l-ewwel tuhom il-Sawl, imbagħad wara Sawl ġie s-sultan David, u x'hekk, il-famuż David, wara David ibnu Salamon. Imbagħad ġrad il-ġrajju li Salamon li kienu ħafna, ma speċjali tnejn minnhom Roboam u Ġeroboam jaqsmu s-saltna fit-tnejn. Din importanti, s-saltna ta' fuq, nord jiġifieri, tramuntana, li żammet l-isem ta' Iżrael bil-kapitali Samarija u s-saltna ta' isfel, u xek Ġuda jew Ġudea bil-kapitali Ġerusalemma li dik il-lum il-mantar jaqsmuh fit-12 il-biċċa, u xek wieħed jieħu 10 u jibqa' 2 dawk ifissru tribujiet. Is-saltna ta' fuq ta' Iżrael tbedet minn Alla u fis-sena 733 qabel Kristu ġie s-sultan tal-Assirja u ħarbata erida darba l dejjem. Infatti dawk li huma s-Samaritani ta' żmien Ġesu ġejjin minn din is-saltna ma kienu taħlita. Kien fadal xi ftit Lut li rnexxielhom jeħilsu, tħaltu mal-pagani u ħolqu din ir-razza mista biex ngħidu hekk. U għalhekk il-Lut kienu jobgħoduhom l-oħrajn għax kienu jgħidulhom intom ittradejtu il-fidi ta' missirijietna. Is-saltna t'isfel is-saltna żgħira Ġuda jew Ġudea li minnha mbagħad twieled Ġesu u x'hekk. Eżis ħuti ukoll ġarbet l-eżilju fis-sena 587 qabel Kristu taħt is-Sultan tal-Babilonja ma kienet meħlusa, qatt ma ġiet saret saltna, però baqgħet tgħaddi minn saltna l-oħra sa Ġesu, mhux hekk. Sa Ġesu meta mbagħad kienet meqruda wkoll sfortunatament dawn nies fis-sena 70 wara Kristu, mbagħad il-Lut xterdu mad-dinja kollha għal kważi 2 millenji u hekk 1900 sena. Xi tgħidilna għaliex sant magħkom dan ir-riflessjoni fuq l-istorja il-Bibja wkoll hija storja, history, storja ta' poplu u kif Alla intervjena f'din l-istorja. Il-Vanġelu tal-lum għandna l-fejqan tat-trux u l-mutu. Waħna kultant nistgħu nħossuna l-istess quddiem il-kelma tal-Alla. Għad li nisimgħu ma nifhmux. U jekk ma nifhmux ma nistgħux nistqarru il-fidi tagħna. U għalhekk eżis ħut illum il-messaġġ tiegħi wieħed sempliċi ejjew ninteressaw ruħna fil-kelma tal-Alla eżis ħuti. L-aqwa ktieb li qatt tinkiteb għaliex? Għax l-awtur tiegħu mhux bniedem. L-ewwel nett l-awtur tiegħu primarju Alla.
hemm l-awtur il-bniedem ukoll li kiteb, Alla ma kitibxu, Alla jispira u xek. U l-awtur kiteb skont il-kapaċitajiet tiegħu. U allura knieħdu interess illum anke għandna gruppi li jistudjaw il-kelma tal-Alla tagħmlilna ħafna ġejt. Fil-quddiesa ma niltaqgħux ma' Ġesu biss fil-ġisem u d-dem imqaddes tiegħu, u niltaqgħu ma' Ġesu anke fil-kelma tiegħu. Ekku jalla, hekk nibdew bil-mod nibnu devozzjoni iżjed lejn il-kelma tal-Alla. Għax il-kelma tal-Alla huwa Ġesu. Ġesu jiltaqa' magħna wkoll fil-kelma tiegħu. Kjoġobkom inqumu bil-wieqfa. Alla rrid li fl-Lord il-Verġni Marija tidher lil Santa Bernardetta ħadd istieden lil bnedmejn jagħmlu penitenza u jafdaw fl-għajnuna ta' Alla biex jaħilsu mit-tiġrib kollu li jista' jiġi fuqhom minħabba dnubietom. Nitolbu għalhekk illum lill-Verġni Marija tidħol għalina quddiem il-Missier biex jaħlisna minn kull deni ta' issa u tal-li ġej. Missier Qaddejs, intajtna lill-Verġni Marija biex tkun omna u tidħol għalina quddiemek fil-hemm kollu tagħna. Għat-talb tagħna eħles il-Knisja tiegħek minn kull tiġrib tal-ħżiena, wagħtiha li taraf Marija dak li tixtieq u tittama li tkun fis-saltna ta' dejjem. Nitolbu, ismana nitolbu mulej. Missier Qaddejs, għat-talb tal-Verġni Marija sawwab fuq id-dinja kollha mġarba mit-teddejt u l-biża' ta' gwerra, barka ta' sliem u ta' paċi mill-grotta tal-Urt bl-interċessjoni tal-Verġni Mqazza Marija. Nitolbu, ismana nitolbu mulej. Missier Qaddejs, għat-talb tal-Verġni Marija u tal-Qaddisejn sejjaħ fis-saltna tiegħek tal-għena dawl u sliem lill-qaddejja tiegħek ħutna li għalihom qed noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa lil ħutna l-mejtin kollha, mod speċjali dawk li forsi m'għandhomx min jitlob għalihom. Nitolbu. Missier Qaddejs, għat-talb tal-Verġni Mqazza tal-Urt għati faraġ u fejqan lill-morda kollha tagħna fir-ruħ u l-ġisem u lilna l-koll wettaqna bil-grazzi tiegħek. Nitolbu. Ismana. Missier Qaddejs, għat-talb tal-Verġni Marija żommna dejjem sħaħ fil-qadi tiegħek u tħalli jebda tagħlim qardieqi ibedna minn ħdan il-Knisja tiegħek. Nitolbu. Missier Qaddejs bl-interċessjoni u t-talb Tomna Marija nitolbuk tibatilna x-xita hekk din ix-xitwa issa naqset ix-xita ħafna, mulej inti taf li aħna bżonna x-xita. Nitolbuk taħlisna mill-pandemija. Nitolbuk fuq kollox taħlisna minn dak kollu li bedna mill-fidi tagħna. Nixtieq mulej ukoll nitolbuk għal ħafna li jsegwu dil-quddiesa permezz ta' television jew ta' radju jew mezzi oħra biex isibu l-faraġ, mod speċjali niftakar fil-morda, fl-anzjani, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk morda bil-Covid, dawk li jħossuhom weħidhom, dawk kollha li bħalissa għandhom bżonn ta' talba speċjali. Nitlob ukoll għal dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli biex f'dak li jagħmlu ma' dal-persuni iħossuhom qegħdin jagħmluh ma' Ġesu stess. Ejjew fiskiet issa wkoll kull wieħed u waħda minna kemm aħna hawnhekk fis-santwarju kemm intkom ħutina ma' quddiem magħna, ejjew fiskiet noffru lil mulej it-talba personali tagħna. Għatina mulejn nkunu dejjem qawwija u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem u bit-talb tal-Verġni Mqazza Marija tal-Urt neħilsu mid-dwejja u mill-problemi ta' issa biex naslu għal dejjem fil-għena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem
li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u nbit ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna u li niedma quddiemek u għamil li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u dunub tiegħi neħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija mnisla mingħajr teba ta' dnub biex bihom noġbuk u jkollna l-għajnuna tat-tieba tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int ħarist lil Verġni Mqazza Marija minn kull teba ta' dnub tan-nisel u żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek. Bekk ħejjejta bħala xierqa libnek u fija wrejt il-bidu tal-Knisja il-arusa tiegħu kollha sbuħija bla ebda tikmixa jew teba. Bħala verġni l-aktar safja kellha ġġib fid-dinja lil ibnek il-ħaruf bla teba li ħassar ħtijietna u int ħtarta fost kulħadd biex tkun għall-poplu tiegħek avukata tal-grazzja u mera ta' qdusija. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġeli u b'ferħ kbir infaħruk u ngħidulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubijiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr
għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li jinta għażilt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Spiru u Ċensina Żammejt. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Malla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli Santa Bernadetta Suberu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li jenti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu laqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni l-ħajja ta' dejjem. Amen. Il-dem ta' Kristu jħarisni.
Nejdulu grazzi bil-qalb l-Mulej Jeżus Ħuti għal din l-Ewkaristija li ċċelebrajna. Inqu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Tqarbinna Mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni fiċ-ċokontana nitolbuk biex aħna li ċċelebrajna t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija Alla imnisla mingħajr teba ta' dnub ikun jistħoq inna għal dejjem il-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nixxirkom il-koll il-ġurnata tajba. Madonna ta' bninu, tana l-Maltin, għaw f'darek ġejna aħna, għax inti tilqana. Madonna ta' bninu, qudiemek ħerqana, ġejna aħna nitolbu biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.